Kunsilli lokali immexxija mill-Partit Nazzjonalista iwedu li jkunu kunsilli li jassiguraw li jkomplu jħarsu s-sigurtà tal-Għawdxin, kif ukoll jibnu komunità ħajja u vibranti li tmexxi l quddiem it-talent lokali. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Delija fit-tmiem żjara f'Għawdex fil-lokalitajiet ta' Għajnsilem u l-Qala, fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' residenti kif ukoll ma' sidien ta' stabbilimenti kummerċjali. Huwa kien akkumpanjat minn kunsilliera, deputati kif ukoll diversi kandidati għal elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju, kemm dik tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali. Delija sostna li lokalità ta' Għajnsilem hija l-ewwel waħda li wieħed isib meta jasal fil-Gżira Għawdxija. Dan joffri vantaġġi kif ukoll żvantaġġi. Kunsill lokali immexxi minn maġġoranza nazzjonalista ilu ħafna jitħabat sabiex triq l-imġar, it-triq prinċipali ta' din il-lokalità, tkun iktar sigura kemm għas-sewwieqa kif ukoll għar-residenti u l-vetturi tagħhom. Problema prinċipali li għall-periklu li hawn fit-triq l-imġar fejn qegħdin bħalissa illi l-Kunsill ilu jitlob ilu jgħid u jsaqsi lill-Gvern biex jieħu miżuri. Kien hemm inċidenti, sfortunatament anka fatali, illi din hija l-iktar triq perikoluża f'Għawdex u allura il-Gvern li jrid jintervjeni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li l-komunità ta' Għajnsilem bl-għajnuna tal-Kunsill Lokali irnexxielhom li mix-xejn joħolqu l-proġett ta' Betlehem f'Għajnsilem li sar marbut ħaġa waħda ma' din il-lokalità. Eżempju ċar ta' kif mix-xejn inħolqot xi ħaġa li kompli tsebħet u għallit l-isem ta' din il-lokalità. Dan huwa l-mod ta' kif Kunsill Lokali għandu joħloq l-idejat u jwettaqhom. Il-ħsieb li jmiss huwa li din iż-żona tinbidel f'park għall-familja fejn ikunu jistgħu jikkreaw ruhom. Lokalità oħra li żar il-kap tal-Partit Nazzjonalista kienet dik tal-Qala. Il-poplu tal-Qala kellu l-opportunità li jkun immexxi kemm minn kunsill lokali b'maġġoranza nazzjonalista kif ukoll b'maġġoranza laburista. Tal-Gvern Nazzjonalista kien sar investiment f'park li seta' jitgawda minn kulħadd, iżda llum il-ġurnata f'kunsill immexxi minn maġġoranza laburista dan il-park huwa kompletament abbandunat. Għaw diversi inizjattivi li kienu ttieħdu f'dak li suppost kellu ikun park rekreattiv, inkluż postijiet fejn jintaqgħu bil-familji u t-tfal u kompletament abbandonat, illi hija ħasra kbira, hemm sistema sħiħa ta' panels ta' solar energy illi litteralment kienu saru u ilhom mitluqin għal 7 snin, affarijiet li tarhom bajnejk u kieku le ma temminhomx, u din hija xhieda oħra ta' meta jkollok kunsill illi assolutament ma jkunx qrib in-nies u ma jkunx hemm interess li l-nies tal-lokalità jingħataw priorità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li huwa biss kunsill lokali immexxi minn maġġoranza nazzjonalista li jista' jgħin li l-lokalità tal-Qala terġa' tikseb isbuħija u d-dinjità tagħha. Il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista qed iħejju programm li jikkonsisti f'inizjattivi infrastrutturali bħal refurbishment tal-bantli tal-lokal fi żmien immedjat, iktar kollaborazzjoni mal-għaqdiet tal-lokal, ħarsim mit-traffiku bla bżonn, speċjalment ta' inġenji kbar li għaddu mill-Qala, resurfacing tat-toroq kif ukoll il-problema tal-arar. Delija jgħid li l-weda tal-Partit Nazzjonalista li jkunu assigurati li kunsill lokali b'maġġoranza nazzjonalista se jagħmel id-differenza għall-aħjar f'din il-lokalità. Dan b'impenn biex anke dan ir-raħal ikompli jisbieħ sabiex ikun jista' jitgawda mir-residenti kif ukoll minn dawk li jiġu jżuruh.